Fost iċ-ċelebrazzjonijiet għal pajjiżna din is-sena insibu l-100 sena mis-7 Ġunju, l-40 sena minn Jum il-Ħelsien u l-15-il sena sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Għal dawn l-okkażjonijiet ta' importanza nazzjonali u oħrajn bħal tmiem il-Gwerra Bierda, il-Kumitat ta' Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali inħatar biex jieħu ħsieb l-organizzazzjoni ta' attivitajiet li jfakruhom. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali Owen Bonnici stqarr li dawn l-avvenimenti huma ta' importanza nazzjonali għaliex ħallew marka fl-istorja u sawru l-identità ta' pajjiżna. Avvenimenti li se jitfakru fi strateġija kulturali aċċessibbli u li tippromuovi l-parteċipazzjoni. F'ħidmiet ta' tul din is-sena, il-Fondazzjoni se tikkollabora ma' bost entitajiet fosthom Heritage Malta, Teatru Malta u l-PBS. Għal kommemorazzjoni tal-40 anniversarju ta' Jum il-Ħelsien se tella fost oħrajn edizzjoni ġdida ta' ġensna u dokumentarju li jikkonsisti minn analiżi intellettwali tal-ġrajiet marbuta ma' Jum il-Ħelsien. Fil-programm ta' attivitajiet għal 100 sena mis-7 Ġunju hemm pubblikazzjoni ta' ktieb li ħares lejn il-kawżi u l-effetti tal-irvellijiet tas-7 Ġunju u lejn l-impatt tagħhom tul iż-żmien. Wirja u produzzjonijiet oħra varji li jinkludu musical b'mużika oriġinali u dokumentarju. Ippresedut mill-Professur Oliver Friġġieri, il-Bord Prinċipali tal-Fondazzjoni huwa maħtur sabiex joffri viżjoni għal kommemorazzjoni ta' kull anniversarju u mejjun minn tim tekniku li jikkonsisti minn għadd ta' professjonisti. Waqt li kien qed jitkellem f'isem il-Fondazzjoni, iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall qal li hija r-responsabbiltà tal-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali li permezz ta' attivitajiet kulturali tikkomunika l-importanza ta' avvenimenti storiċi li fost l-oħrajn nisluna f'nazzjon. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.